F'paniku biex tagħti xtura wara clean-up organizzata mill-Partit Nazzjonalista biex inadda fil-ħmiġ kbir li hemm fil-Mosta, is-Sindku Laburista Romilda Baldacchino Żgħar ivvintat storja fuq Facebook li l-iskart li nġabar fil-clean-up tħalla fil-post. Dan mhux minnu. Fil-fatt l-iskart inġabar dakinhar u dak li referit għalih is-Sindku Laburista kien skart goff li kien ilha aktar minn xahar tirċievi rapporti dwaru u li stess wedet li kellu jinġabar mill-Kunsill stess fl-14 ta' Awwissu. Sallum dan l-iskart baqa' ma nġabarx. Xhieda ta' inkompetenza mis-Sindku Laburista. Għal dan il-għan il-Partit Nazzjonalista reġa' bagħat in-nies tiegħu fuq il-post u għal darb'oħra ġabar skart mill-Mosta wara li s-Sindku baqa' twiet li tnaddaf imma naqset milli tieħu azzjoni. Korrispondenza tal-Kunsillier Nazzjonalista Joseph Gatt fil-fatturi li l-Kunsill kien ikkonferma li kellu jiġbor skart goff fl-14 ta' Awwissu iżda l-Kunsill naqas li jagħmel dan u l-iskart baqa' fejn kien. L-iskart fil-fatt kien ġie rapportat lill-Kunsill kemm fis-7 kif ukoll fit-13 ta' Awwissu. Bil-Kunsill li wieġeb li l-iskart kien skedat għal ġbir l-għada, ġbir li ma ħseħ qatt mill-Kunsill Laburista tal-Mosta immexxi mis-Sinjura Romilda Baldacchino Żgħar.